Tpaxxihom Xgonzi kienet waħda mill-għajtiet tal-Partitarji Nazzjonalisti kif il-Prim Ministru beda jindirizza l-miġema li kellu qudiemu fil-każin nazzjonalista ta' Ħalbalzan. Il-Prim Ministru irrefera għall-instabilità politika li hawn fil-pajjiż u qal li inqas ma jgħid ikun aħjar. Dan biex skontu ma jagħtix indikazzjoni lil kap tal-Oppożizzjoni ta' x'se jagħmel fil-Parlament f'nofs il-ġimgħa d-dieħla. Taf meta ngħidlek sa nagħmel għada pitada pitpitada u mbagħad ngħidlek sa nagħmel. Lorenz Gonzi jiddeskriva lil Franco De Bono u lil kriżi ta' instabilità fil-gvern tiegħu bħala skalda żgħira. Pruvaw nieħdu ħsieb l-iskalda iż-żgħira li daħlitilna f'subajna żgħir. Waqt li qal li ma jridx jolli l-aspettattivi tan-nies, il-Prim Ministru żied li din il-kriżi ser tissolva l-ġimgħa li ġejja, anke jekk ma qalx kif. Dil problema li għandna ssolvi ruħha, bes mod jew ieħor issolvi ruħha. Tifhimniex ħażin, tista' solvi ruħha mod u tista' solvi ruħha mod ieħor, mhux qed nagħtikom xi tama dalgħodu biex inkun ċar ħalli ma noqogħdux nimla l-expectations. Waqt li qal li fl-aħħar snin il-Gvern żbalja innoċentament, Lorenz Gonzi mbagħad fl-istess ħin ta' lista ta' eżempji ta' dawk li skontu huma suċċessi kbar tal-Gvern. Billi niġi llum u ngħidilkom fil-Libja mexxejna tajjeb, fl-ekonomija mexxejna tajjeb, fl-edukazzjoni mexxejna tajjeb, fil-fabriki mexxejna tajjeb, fil-postijiet tax-xogħol mexxejna tajjeb, fit-turiżmu mexxejna tajjeb, fl-iskejjel mexxejna tajjeb, fl-infrastruttura mexxejna tajjeb. Lorenz Gonzi temm b'appell ta' kuraġġ lil Partitarji Nazzjonalisti biex dan il-pajjiż jibqa' jitmexxa minn Gvern Nazzjonalista. Eċċekelux!